Meta l-eks Ministru Chris Said iddeċida li jitlaq art tal-housing biex jagħtiha lil privat f'kampanja elettorali fuq il-lista ta' stennija tal-Awtorità tad-Djar kien hemm mijiet ta' persuni vulnerabbli. Persuni li post tal-housing jistennuh bħal ħobs u li risposta li kienet tingħatalhom meta jistaqsu x'sar mill-każ tagħhom kienet dik li m'hemmx postijiet biżżejjed. Mir-rapport annwali tal-2012 jirriżulta li kienu 2773 il-persuni fuq il-lista ta' stennija. Minn dawn 708 applikanti kienu meqjusa bħala priorità li jfisser li dawn huma persuni li jgħixu f'kundizzjonijiet miżeri. Bħal nies bla dar, oħrajn b'diżabilità u oħrajn li jgħixu ma' persuni oħra f'dik deskritta bħala sitwazzjoni ta' affullar. Minkejja li l-Awtorità tad-Djar kellha din l-isfida qudiemha, Chris Said għażel li f'kampanja elettorali jagħti lil privat art li fuqha kien hemm maħsuba numru ta' residenzi soċjali. Dan wara snin ta' talbiet li kienu rrifjutati bl-awtorità tgħid ċaru tont li għal dak is-sit kellha proġett. Fil-fatt il-permess mal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar kien imġedded f'Novembru 2012. Dan ftit ġimgħat qabel Chris Said kiteb lid-Dipartiment tal-Artijiet u qalilhom biex iċedu l-art għax l-Awtorità tad-Djar ma kellix bżonna. Riżultat ta' dan id-Dipartiment tal-Artijiet iffirma l-kuntratt mal-privat 48 siegħa qabel l-elezzjoni ġenerali, propju fis-7 ta' Marzu. Jumejn wara li l-ġurnal kulħadd żvela dan il-każ, Chris Said għadu ma lissinx kelma waħda dwaru u ma ta' ebda spjegazzjoni. L-istess l-eks kap eżekuttiv tal-Awtorità li llum sar kandidat nazzjonalista.